Merħba għal programm ieħor hemm miktub programm fejn fih bħalma tafu f'din is-sensiela qegħdin niddiskutu d-diskors ta' Jexua f'kapitlu Mattew 24 baqgħna ħafna aktar xi ngħidu fuq dan il-kapitlu. Imma bħalissa qegħdin nistudjaw il-frażi fejn Jexua qalilna oqgħodu attenti u araw li ma titqarqux u rajna fl-aħħar 4 programmi affarijiet kif nistgħu niġu imqarqa f'talim milli nitalmu, talim milli il-fatt li jkun qarri u żbaljat flok irassaqna aktar lejn Alla l-missier flok iġibna fil-pożizzjoni fejn naraw Alla l-missier minnu, anzi bil-maqlub aktar ibedna minn Alla. U rajna fl-aħħar programm bdejna niddiskutu xi żbalji li ser naraw fit-traduzzjoni tal-Bibja, żbalji li saru meta l-Bibja kienet qed tiġi maqluba mill-lingwa oriġinali għal lingwa partikolari limi u l-ewwel wieħed żball li semmejna l-kemm ħankun onest mhuwiex żball fit-traduzzjoni imma huwa żball fl-interpretazzjoni tal-kelma u konna qed niddiskutu fuq Mattew 26 vers 34 fejn Jexua qallu lil Pietru ngħidlek illi qabel jidden is-serduq inti tkun diġà ċħadni 3 darbiet. U aħna nifhmu li serduq huwa dik it-tajra li filgħodu tqum u tqajjem il-kulħadd bl-istorbju tagħha, mentri fir-realtà Jexua meta kien qed jirreferi għas-serduq kien qed jirreferi għal dak il-bniedem li jiftaħ it-tempju filgħodu u bl-ajjat tiegħu biex isejjaħ in-nies it-talb iqajjem in-nies. U għalhekk il-laqam ta' dana il-persuna kien is-serduq. Għax l-istess bħas-serduq jgħajjed filgħodu u n-nies jisimgħu u jqumu. Nerġa' ngħid bħal mettilkom fl-aħħar programm mhumiex xi affarijiet li ħajtelfulek ruħek jekk ma temminhomx. Imma huwa interessanti li nistudjaw. U meta nies jiġu kontra dak li qed ngħidu aħna jfisser illi għadkom qegħdin taraw il-kelma talla minnaħa ħanidu tal-punent, minnaħa tal-west, u mintomx taraw il-kelma talla bil-mentalità ebrajka. Dina nisqu fuqa ħafna, ankina nisqaq ħafna fuqa fit-talim tiegħi fil-komunità Malta Messjanika li rridu nistudjaw il-kelma talla minn aspett ebrajku, bil-moħħ ebrajku, qed nagħmel ħafna tagħlim fuq dan anke fil-komunità talim li anke se ntallawulkom fuq dawn il-programmi biex magħna tkunu tistgħu titalmu u tikbru aktar u tersqu aktar lejn il-mulej permezz li insiru nafuh veru. Ejja ħanaddu għal dak li ħansejħulu it-tieni żball illi għandna fil-kelma talla fil-Bibja nerġa' ngħid żball fit-traduzzjoni meta kienet qed tiġi maqluba mill-lingwa oriġinali għal-lingwa limi. U għaldaqstant inħeġġiġkom sabiex ikolkom il-Bibja magħkom u ngħidilkom li f'dan il-programm se jkollkom anke stampi xtaraw jiena u nispjega. Jiġifieri jekk forsi s-soltu intom tixxelu YouTube u toqgħodu tissimgħu dawn il-programm waqt li tagħmlu affarijiet oħra, dan il-programm partikolari huwa interessanti li għal dan il-ftit ħin li ġej toqgħodu bil-qiegħda u taraw anke l-istampi sabiex tifhmu dak li aħna qegħdin ngħidu. U t-tieni żball fit-traduzzjoni illi ħaniddiskutu illum insibuh l-istess fil-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 19 vers 24. Interessanti li l-iżbalji kollha li qed naraw fit-traduzzjoni ġejjin mill-Vanġelu ta' Mattew. Mattew 19 vers 24 jaqra hekk ara. Iva, nerġa' ngħidilkom eħfef li l-ġemel jgħaddi mingħajr tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna ta' smawiet. Nagħmilha ċara li l-iżball mhux bil-fors ikun ħadu Mattew li kiteb il-Vanġelu imma nerġa' ngħid fit-tradizzjonijiet anke li kienu forsi saru wara dak li kiteb Mattew. Mela x'qed naraw f'Mattew 19:24. Bħal mettilkom fil-programm ta' qabel dan ħanagħmlu referenza wkoll għal dik il-Bibja li tissejjaħ Aramaic English New Testament. Huwa it-Testament il-ġdid fejn huwa miktub paġna minnhom bl-Ebrajk u paġna minnhom bl-Ingliż. Diġà rejtilkom fl-aħħar programm u se nirreferu ħafna liha. Fil-fatt tara tantellawlkom l-ewwel stampa
U bħalma qed taraw f'dina l-istampa bil-Malti taqra iva nerġa' ngħidilkom eħfef lil ġemel jgħaddi mingħajr tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna ta' smawiet. X'qed tgħid eżattament il-verżjoni Aramaic English New Testament? Taqra hekk. And again I say to you that it is easier for a rope to enter into the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of Elohim. Mela x'qed naraw hawnhekk? Qed naraw illi fuq il-kelma ġemel fl-Aramaic English New Testament hemm il-kelma rope. L-istess hemm miktub fit-tradizzjoni jekk imsejħa Hebraic Scriptures. Hebraic Scriptures li ħafna jqisuha bħala lejali ħafna lejn l-oriġinali, illum hija out of print ma ssibx tixtriha imma tista' tiddownloadja b'xejn bħala PDF minn fuq l-internet. U nħeġġiġkom biex tagħmlu dan ħalli tistudjaw verżjoni differenti tal-kelma talla u taraw x'inhi l-verità. Mela, ejja ħanaraw issa x'inhi d-differenza. Mela f'Bibja minnhom qed ngħidu li hija ġemel anki bl-Ingliż insibuha jekk intom taqraw il-King James Version illi ħafna jużaw biex jistudjaw hemm il-kelma camel, mentri fl-Aramaic English New Testament u l-Hebraic Scriptures hemm il-kelma rope. Ejja ħalli ntellaw it-tieni stampa tagħna u naraw fejn hu l-iżbal. Fil-fatt l-iżbal qiegħed hawnhekk ara. Il-kelma rope bl-Ebrajk hija l-kelma gamala u tinkiteb permezz tal-litri gimel, mim, lamed u aleb. L-istess tinkiteb il-kelma ġemel, il-kelma gamla f'dan il-każ, li wkoll tinkiteb gimel, mim, lamed u aleb. Id-differenza qiegħda hawnhekk illi waħda hija gamala u l-oħra hija gamla. U allura qed naraw kemm huwa faċli biex fit-traduzzjoni minflok il-kelma gamala intużat il-kelma gamla. Jew ormai mhux intużat imma meta ġid biex tiġi maqluba dak li kien qed jaqleb it-traduzzjoni flokara fil-kelma gamala għamilha illi hija gamla. U daqstant meta nqalbet imbagħad mill-lingwa oriġinali għal-Grek u għal-Latin baqa ġej l-istess ballu għall-Ingliż u għal-Malti u flok ħabel din id-darba għandna l-kelma ġemel. Palma qed taraw anke għandna ġew ntellaw l-istampa. Isfel net tal-istampa anke tal-affarijiet isiru pereżempju fil-lingwa Ingliża. Fil-lingwa Ingliża inti għandek den li tfisser minn u mbagħad għandek den li tfisser imbagħad. Issib min jitħawwadhom daw, issib min jieħu żball u flok waħda idaħħal l-oħra. Tajjeb, l-istess għandek il-kelma boy li tfisser tifel u għandek il-kelma boy li tfisser baga. Għandek l-istess il-kelma si tara bajnejk u si baħal. Jinstemaw l-istess, għalkemm f'dan il-każ jinkitbu differenti anke fil-verżjoni l-Ebrajka jew Aramajka f'dan il-każ il-kelma gamala u l-kelma gamla għalkemm għandhom l-istess konsonanti imma mbagħad għandhom dik il-vokali differenti. Fil-fatt qed naraw li gamla għandha żewġ vokali waqt li gamala għandha tliet vokali u hawnhekk fejn ikun sar l-iżbal fl-interpretazzjoni u traduzzjoni. U interessanti għax hawn min jgħid l-isma dana hawnhekk kien qed jirreferi lajn tal-abra kien bib fis-swar ta' Ġerusalem illi minnu ġemel mobbi bl-affarijiet ma setax jgħaddi, allura kien ikollhom ineħħu l-affarijiet minn fuq id-dar il-ġemel jitbaxxa biex ikun jista' jgħaddi. Jiena smajta di bħala verżjoni, fil-verità il-verità hi illi arkeoloġikament dan il-bib ma jeżistix. Qatt ma nstab, qatt ma kien hemm xejn miktub fuqu, qas fil-Bibja, fir-rakkonti tal-Bibja m'hemm l-ebda referenza għal dan it-tip ta' bib u għaldaqstant hija spekulazzjoni u mhux għax dan il-bib kien qiegħed hemm. Il-messaġġ jibqa' l-istess. Għaliex? Għax hija metafora. Il-messaġġ jibqa' l-istess. Xi ħaġa kbira li hija impossibbli biex tgħaddi minn xi ħaġa żgħira għal Alla mhijiex impossibbli u kapaċi sseħħ. Imma kapaċi sseħħ hawnhekk fejn iridu nifhmu fejn id-differenza. Illa għaliex fir-realtà
ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra hija impossibbli. Imma l-ħabel oħxon jgħaddi minn għajn tal-abra mhijiex impossibbli. Għaliex għax il-ħabel tista' tħollu ħajta u ħajta wara l-oħra il-ħabel jista' jgħaddi minn għajn tal-abra. U dan hu l-messaġġ li Jexua kien qed iwassal meta kien qed jgħid dan id-diskors illi jridu ninżaw minn dak li aħna naħsbu li għandna, minn dak li huwa tagħna, irridu nħallu dak kollu li hu tad-dinja sabiex inkunu nistgħu nidħlu fis-salt Alla. Kif qedtilkom il-messaġġ jibqa' l-istess. Imma żball illi iwritna fil-Bibli tagħna u għadna nemmnuhom sal-lum. Ejja ħalli naraw żball ieħor li insibu ukoll fil-Vanġelu ta' Mattew u naqra anke forsi bdew jiggravaw dan iż-żbalji għal min ma jridx jemmen. Għax min għandu qalbu miftuħ għall-mulej u ifittex il-mulej fit-talb u l-mulej jgħinu jaċċetta l-verità żgur li jaċċetta dak li qegħdin tisimgħu. U ma min għandu qalbu jibsa u jsabbat saqa allura dana kif ngħidu l-ħanżir taqtalu dembu ħanżir jeqpa' u jekk inti tittaqpa s-sabbat saqajk u teqpa' ignorant dik hija affari tiegħek tajjeb. Mela, żball ieħor li insibu fil-Vanġelu ta' Mattew ħantellakom anke hawnhekk stampa qed nafżakom mill-ewwel biex dak li jkun jekk qed jisma' biss bħalissa jiġi u anki forsi jara l-istampa. U qed naraw Mattew kapitlu 27 vers 46 taqra hekk ara. Mis-sitt sija l-qudiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa' sija. U madwar id-disa' sija Jexua jgħajjed bleħen qawwi u qal Eli, Eli, lema sabaktani, jiġifieri Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. L-istess taħt qed taraw issa xtajt il-verżjoni Aramajka u Ingliż, Aramaic English New Testament Version. Fil-fatt hawnhekk tajt illi Why have you spared me? U mhux Why have you deserted me? X'inhi d-differenza? Id-differenza hi illi Jexua lill-Alla l-missier qed jgħidlu, Missier, għamilt dak li kelli nagħmel, kemm se ndum imsallapaw, kemm se ndum imdendel, kemm ħandum impatti. Xogħli għamiltu, xogħli huwa lest. U dana narawh illi speċi Jexua qed jgħidlu għamilt li kelli nagħmel kemm se ndum insallab sabiex inħallas il-prezz. Ma ninsawx li Jexua kien ilu għaddej minn passjoni, mhux bil-forsi msallab imma minn passjoni orma jissa madwar 6 sigħat. Minn meta ġie arrestat beda jiġi msawwad, beda jiġi flagellat, bdew jiġbdulu id-daqna, bdew tuħ it-taponnu ta' ħarta, libsulu l-kuruna tax-xewk, qabbewh blewda, samruh mas-salib u issa qed imdendel fuqu. 6 sigħat. U Jexua qed jgħidlu Missier, illa għaliex qed indum daqshekk, illa għaliex qed teqpa' żommni ħaj. U biex naraw fil-fatt ħafna jaħsbu, mhux jaħsbu fil-fatt hekk fl-istudju tagħna nafu li Jexua hawnhekk kien qiegħed jirreferi għal dak li hemm miktub f'Salm 22. U għaldaqstant irridu naraw x'hemm miktub f'Salm 22. U Salm 22, jekk intom taqrawh, jaqra hekk, Alla tiegħi għaliex tlaqtni bajt il-bot u ma salvajtnix. Ma tajtx widen Allajjat tiegħi. Jekk intom dik hija kienet bil-Malti, jekk intom taqraw il-verżjoni bl-Ingliż, my God, why have you forsaken me? Fejn qiegħed l-iżball? L-iżball l-istess hawnhekk qiegħed fil-kelma illi Jexua fil-fatt uża, dik li hemm miktub f'Salm 22 anke issa għalkemm m'għandniex l-istampa hawnhekk illa x'għadna ma kwistajniex din il-viżjoni għadna ma xtrajniex, imma anke fil-verżjoni Aramaic English Old Testament il-kelma mhijiex fil-fatt sabaktani bħalma għandna ħana miktub fil-Bibja, imma il-veru kelma hija Eli lama azbatani. Issa, għalkemm m'għandniex il-kliem, m'għandniex il-Bibja, m'għandniex il-verżjoni Aramajka biex nagħmlukom, imma għandna il-verżjoni audio. U hawnhekk ħansemmawlkom issa dana il-vers f'Salm 22
eżattament kif huwa moqri bl-Aramajk, tajjeb hemm xi ħaġa li wkoll issibu verżjoni tal-Bibja tat-Testament l-Antik kollu issibuha bil-lingwa Aramajka u aħna slitna dena il-vers biex taraw intom tisimgħu intom b'widnejkom illi l-kelma f'Salm 22 vers 2 mhijiex jew vers wieħed jiddependi x'Bibja għandek, mhijiex il-kelma sabaktani imma hija l-kelma azbatani. Isimgħuha flimkien. מזמור כ"ב למנצח על איילת השחר מזמור לדוד. אלי אלי למה עזבתני, אלי אלי למה עזבתני. L-istess tajt il-verżjoni Hebraic Roots Scriptures. Hawnhekk tikkonferma dak li tajt l-Aramaic English Old Testament u l-kelma hija azbatani u mhux sabaktani. Fil-fatt biex insostnu l-argument tagħna ejja ħankomplu naqraw x'jgħid ukoll vers 47. Hawnhekk qed naraw allura Jaxua msallaf u bdew jgħiruh u ma ninsewx u mbagħad Jaxua qallu Alla tiegħi għaliex abbandonajtni bħalma għandna miktub aħna l-inqas biex nikwotaw dik il-verżjoni. Imma raw qal x'qalu f'vers 47 xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu lil-Elija qiegħed isejjaħ dan. Issa ifhmu l-argument. Jekk daw in-nies li kienu jitkellmu l-istess lingwa ta' Jaxua ma femux x'qal Jaxua kienx qed jgħid il-Elija, kien qed jgħid il-missieru. Imma jekk daw in-nies li kienu taħtu qed jisimgħuh ma semgħux u ma rfux eżatt Jaxua x'kien qed jgħid, kemm huwa aktar faċli li tuħu żball f'kelma meta inti forsi dik il-lingwa ma titkellimix fluenti bħalma jitkellmu n-nies tal-pajjiż. Għalkemm mhux qed ngħid illi Mattew ħa da l-iżball tajjeb, imma iżball huwa fit-traduzzjoni. Issa, saqsi lilek innifsek biex inkomplu insostnu dal-argument għax naf dan huwa tagħlim għal ħafna huwa ġdid għal ħafna jaf ikun xokkanti imma din hija l-verità. Dan huma affarijiet li tiskopru meta verament tistudjaw mhux toqgħodu bil-qiegħda u dak li l-qassis jgħid jew l-arċipret jew kappillan jew ir-raj spiritwali tiegħek jgħid tolli jdejk u tgħid ammenu allelujja, daqshekk ma titgħallimx. Titgħallem meta inti tfittex u tċalla fl-istudju tajt l-Ispiritu Santu jgħinek u l-Ispiritu Santu huwa l-Ispiritu tal-verità. Saqsu lilkom innifuskom. Xi darba Alla telaq il xi ħadd waħdu. Saqsi lilek innifsek, meta inti kont mitluf, meta inti kont qiegħed fit-triq il-ħażina, Alla nsik? Jew kien qiegħed hemm u tant kien qiegħed ħdejk illi għajjatlek u min jaf kemm il-darba għajjatlek. U minn tismajtu u dort lura leħ. Jiġifieri aqqas aħna meta konna fi triq il-ħażina Alla ma telaqna waħedna aħseb wara kemm jista' jkun Alla jinsa lill-ibnu. Issa nerġa' ngħid, ħafna jgħidu għax dak il-ħin Jaxua kien qed jieħu d-nubiet tad-dinja fuqu u għalhekk Alla dawwar wiċċu minnu. Ħanerġa' ngħidlek, meta inti u jiena tax jiena m'iniex differenti meta aħna konna mixjien fi triq il-ħażina, meta aħna konna mitlufin. Alla dawwar wiċċu minna jew baqa' jinsisti u jgħidilna sakemm smajnieh. Kemm aktar ma kienx se jdawwar wiċċu minn ibnu. Saqsi lilek innifsek, Alla nasal il-poplu tiegħu ġewwa l-Eġittu bħalissa qed nistudjaw il-paraxa tal-tip ta' Esodu wasanna illi Mose ħareġ il-poplu Iżraelit minn ġol iskefitu fl-Eġittu. Min bagħtu l-Mose? Mhux Alla ma nsieħx il-poplu tiegħu. Saqsi lilek innifsek, Alla nesar dawk is-6 miljun ludi li ġew maqtula fil-ħabs tal-konċentrament. Fil-ħabsijiet tal-konċentramenti mxerdin mad-dinja. U żgur li ma nesihomx Alla, tant ma nesihx il-poplu tiegħu illi ħareġhom minn hemm rebbieħa. Illi dawk li kienu għadhom ħajjin reġa' bagħthom fl-art illi kien wieħed il-misserijiethom, il-Abraham, il-Eżaq u l-Ġakob. Mhux tal-li ma dawwarx wiċċu Alla mill-poplu tiegħu, aħseb wara kemm se jdawwar wiċċu minn ibnu.
Imma l-argument tagħna huwa illi Jaxua ma kienx qed jgħidu ma lejha għaliex ħallejtni waħdi, ma lejha għaliex abbandonajtni. Imma Jaxua kien qed jgħid il-missier u kien qed jgħidlu missier kemm ser indum għaddej minna din il-passjoni li kelli nagħmel jien għamiltu. U fil-fatt anki l-istorja titilna li kien ftit wara li Jaxua għal dan id-diskors li raħ l-ispirtu tiegħu u l-ispirtu tiegħu mar ingħaqad ma' Alla il-missier. Żball ieħor li nsibu fil-Vanġelu ta' Mattew din id-darba ħammorru f'Mattew 26 u ħanaqraw vers 6. Vers 6 fejn jgħidilna hekk ara. Jaxua kien Betanja għand xmum il-Lebruż. Bħalma qed tara fuq l-istampa il-verżjoni Aramaic English New Testament AENT tajt hekk ara. And when Yeshua was in Betania in the house of the potter Shimon. L-istess ħaġa tajt il-verżjoni Hebraic Roots Scriptures. And as Yeshua was in one Betania in the house of Shimeon, the jar merchant. Hija wkoll differenti, imma laqqas qed nitkellmu fuq l-istess sena. Waħda se jaħlu potter u l-oħra se jaħlu jar merchant. It-tnejn jaqblu, id-differenza hi il-verżjoni li għandna aħna illi tajt illi kien xmun il-Lebruż. Araw issa f'din l-istampa fejn id-differenza. U l-isbal hawnhekk fit-traduzzjoni qiegħed l-istess bħalma kien meta tkellimna fuq il-ħabel u fuq il-ġemel. Il-kelma Lebruż, il-kelma Lebruż, bl-Ebrajk tinkiteb Gimel Resh Beit Alef u tinqara garba. Il-kelma garba tfisser Lebruż. L-istess il-kelma poter tinkiteb Gimel Resh Bet Alef bħala konsonanti, imma din id-darba erġajna għandna vokali oħra, 3 flok 2. U din darba tinqara Garaba. Mela Garaba għandha 3 vokali, mentri Garba għandha 2 vokali. Il għaliex nemmnu li ma jistax ikun illi xmun kien imġiddem. L-ewwel ħaġa li rridu nżommnu f'moħħna huwa li fi żmien Kristu, fi żmien Jaxua, il-poplu tal-Alla kien għadu ma warrabx il-liġi bħalma għamlet il-Knisja Moderna Kristjana, llum il-Knisja Evanġelika. Il-liġi tal-Alla kienet għadha ma twarbiċ, kienet għadha tot tajjeb. Għaldaqstant skont it-Tora, skont il-kelma tal-Alla ġifieri, xi ħadd Lebruż ma setax ikollu proprjetà, ma setax ikollu ġara ta' fwejjaħ u ma setax ikollu servjenti. Mela hawnhekk nafuha l-istorja, Jaxua mar għand Daxmun. Mela jekk Daxmun kien Lebruż, Jaxua kiser il-liġi. Xi ħaġa li Jaxua qatt ma għamel. Illa li Xmun ma kienx Lebruż, mhux veru? Kieku Xmun kien Lebruż ma setax ikollu servjenti, jew mistednin għandu d-dar, għaldaqstant dik il-mara illi dilket iż-żejt lil Jaxua kienet jew servjenta ta' Xmun jew kellha segwenti ta' Jaxua u għaldaqstant allura mistiedna anke għand Xmun. Ma setawx, il-liġi tal-Alla ma kienx tippermetti li bniedem imġiddem ikollu id-dar tiegħu personali u joqgħod fiha u jilqa' n-nies fiha u ma setax aqqas jagħmel business ma' nies oħra. Tajjeb, aqqas bis-seta' jintertenja lin-nies ġod-dar tiegħu da, anzi, aqqas seta' jkun joqgħod fil-belt. Il-kelma tal-Alla tajt il-bniedem li kien ibati mill-ġdiem li dak iż-żmien kienet marda popolari ħafna, kienet marda li kienet kollimkien ġewwa Iżrael tista' tgħid, min kien imġiddem kien ikollu joħroġ barra mill-kamp, ma jistax jaqpa' jgħix qalb il-poplu, kien irid jeżola ruħu. Mela jekk Xmun kien Lebruż, kien imġiddem, suppost kien iżolat, ma setax qed jilqa' lil Jaxua u lil dik il-mara li dilket iż-żejt lil Jaxua. U min jaf kemm aktar nies kienu ma' Jaxua illi daħlu għand Xmun biex anki jieklu miegħu. Araw fil-faċċjajt
il-ktib tal-Levitiku, il-ktib tal-Levitiku fejn insibu parti mill-liġi ta' Alla. Levitiku 13 u aħna naqraw żewġ tifrus, 45 u 46. Il-marit bil-ġdim għandu jilbes ħwejjeġ imqatta u jħalli rasu mikxufa u jitatta sa geddumu u jgħajjat imniġġes kemm idum marit ikun iżomm bimniġġes li hu u jgħix waħdu f'postu barra mill-kamp. Mela dina l-liġi tagħna, il-liġi li Iżrael kien jimxi fuqha meta kien ikun hemm xi ħadd imġiddem tipprojbixxi il-daxmun ikun qiegħed jgħix jammar ġodar u jilqa' n-nies għandu u jkollu s-servjenti għax jekk dara għan-nies għandu u għamilhom jiklu, żgur li ma qadx isajrilhom u żgur li ma qadx iġibilhom l-ikel imma kellu s-servjenti tiegħu. Nafu wkoll hemm anke minn dak li qed ngħidu li daxmun kien speċi ta' businessman u seta' kellu dal-affarijiet kollha. Issa hemm forsi inti tgħidli imma fil-Bibja hekk hemm miktub illi huwa Lebruż. Mela, nerġa' ngħid hawnhekk għandna żewġ problemi. Tajjeb għandek il-problema fejn huwa projbit fil-liġi tagħna li xi ħadd li fiq mill-mart tal-ġdiem issejjaħlu imġiddem. Ma tistax. Skont il-liġi tagħna għaliex qed ngħidu dan għax hemm verżjonijiet forsi bl-Ingliż iktar milli bil-Malti fejn flok jużaw il-kelma xmun l-imġiddem jew xmun il-Lebruż jużaw mill-frażi xmun li kellu il-ġdim, ġifieri kien imġiddem u fuq. Jekk kien imġiddem u fuq, hija kontra il-liġi tagħna kontra t-Torra li tieqpa' ssejjaħlu imġiddem. U għaldaqstant kieku n-nies baqgħu jsejħu l-daxmun li imġiddem xmun kien ikollu kull dritt ifittex daw in-nies għal malafama u għat-telf ta' flus fil-business tiegħu. Għax jekk inti qed ixxarrida li bniedem imġiddem ħadd mhu se jmur jixtri mill-affarijiet tal-fuħħar li dan ir-raġel kien jagħmel. Bħalma qed ngħidu il-verżjoni Aramajka bl-Ingliż, Aramaic English New Testament tgħid illi dan kien Simeon the Potter. Il-bniedem li kien jagħmel u jbieħ il-ġarar u l-affarijiet forsi tal-ċina tal-fuħħar. Tajjeb ma kienx xmun l-imġiddem. U għaldaqstant meta nirreferu għalih bħala xmun l-imġiddem inkunu qed niksru l-liġi tagħna. Bħal mettilkom għaldaqstant kieku aċċetta n-nies jgħidulu hekk kien jitlef ħafna mill-business tiegħu tajjeb u mhux biss kienet tkun xi ħaġa kontra l-liġi imma bħalma qedtilkom ukoll kienet taffettwa ħafna tali illi seta' anke ffiċċhom kieku qrid bil-liġi tal-li kienu qed jinfumaw u jtelfulu il-business. Għaldaqstant nafu li hawnhekk għandna żball ieħor allura mid-differenza bejn il-kelma garba u l-kelma garaba, il-kelma garba tfisser imġiddem u garaba tfisser bniedem li jaħdem il-fuħħar. Ejja ħanaddu għal l-aħħar żball fit-tradizzjoni tal-Vanġelu ta' Mattew u din id-darba sar immorru f'Mattew kapitlu 27 versi 9 u 10. Mattew 27, 9 u 10 jaraw hekk. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: u ħadu 30 biċċa tal-fidda il-prezz ta' dak li kien stmat bil-prezz moti minn ulied Iżrael u tawhom għall-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar kif ikkmandani il-mulej. Mela, inħeġġiġkom il-bib tiegħi, iftħu naqra l-Bibja tagħkom. Jekk intom qegħdin taraw dan il-programm, jekk għandkom Bibja ma' ġembkom, iftħu l-Bibja tagħkom u ikkonfermaw dak li jiena qiegħed ngħidilkom. Mattew 27 versi 9 imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: u ħadu 30 biċċa tal-fidda, il-prezz ta' dak li kien stmat bil-prezz moti minn ulied Iżrael u tawhom għall-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar kif ikkmandani il-mulej.
Hekk qed tajt il-Bibja tagħkom? Ejja ħanaraw x'tajt il-verżjoni Ebrajka Ingliża, Aramaic English New Testament. Taqra hekk. Then the thing was fulfilled which was spoken by the prophet who said, I took the 30 pieces of silver, the price of the precious one which was agreed upon by those sons of Israel, and gave them for the field of a potter as master Yahweh commanded me. Mela, x'qed naraw? Hawnhekk qed naraw illi l-verżjoni Aramaic English New Testament mhix qed tgħid il-profeta Ġeremija imma qed tgħid il-profeta. U ma dan taqbel ukoll il-verżjoni Hebraic Roots Scriptures li qedtilkom tistgħu tniżluha b'xejn bħala PDF minn fuq l-internet. Iż-żewġ verżjonijiet daw jaqblu illi hawnhekk il-kelma hija the prophet u mhux the prophet Jeremiah, tgħid li x'differenza tagħmel. Tagħmel fis-sens li jekk tiġi tipprova titkellem miegħi u tgħid li xara dakinhar li ġara hekk kien seħħ dak li qal Ġeremija. Jiena żgur li ħanopponik u ħanejdlek isma' Ġeremija mhux veru qalu dan id-diskors. Għalhekk huwa importanti illi nistudjaw. Ma jfissirx li jekk inti temmen li kien Ġeremija ħatitlef ruħek nerġa' ngħidha u neqpa' ngħidha li. Imma huwa sabiħ li tistudja. U meta tistudja taraf dal-affarijiet, jekk inti ma tistudjax, dal-affarijiet ma tkunx tafhom u teqpa' tgħix fil-għama u bħalma temmen di, temmen gideb ieħor bħalma jiġri f'ħafna knejjes. Meta nies jaċċettaw dal-iżbalji, u mbagħad jibdu jaċċettaw żbalji li jibdu jitqallu minn fuq il-pulpti u mbagħad tiġi dottrina u tiġi reliġjon u nibdu niffollowjaw issa dik ir-reliġjon li hija żbaljata. Bħalma qal fil-fatt Ġeremija x'qal? Gideb biss sewritna ma' tmissirijietna. Semmejnielkom ħafna drabi anke f'din is-sensiela semmejnija din l-iskrittura x'interessanti. Għalhekk jax huwa għal nisma' oqgħodu attenti titqarqux araw li ħadd ma jqarraq bikom. Jekk xi ħadd jgħidlek li dan id-diskors kien tal-profeta Ġeremija hija taqarraq bik, ħabib tiegħi. Imma fil-fatt, l-AENT, l-Aramaic English New Testament, tagħmilha ċara li qed jitkellem fuq profeta wieħed. Dak li qal il-profeta, mhux dak li qalu il-profeti, mela mhux qed nitkellmu fuq 2, 3, 4 minn nisaw, qed nitkellmu wieħed. Allura l-mistoqsija tiġi waħedha. Min kien dan il-wieħed? U hawnhekk fejn jiena issa nagħmlilkom challenge, sfida. Ma jfissirx li ħaniġġieldu ta' bħalma u minn ħafna jaħseb meta ngħidu ħanamlu sfida ma jfissirx li ħaniġġieldu u nargumentaw. Ħanisfidakom morru. Aqraw il-ktieb ta' Ġeremija u iktbuli fuq l-email jew ċemplu li għamlu li tridu intom kollox għandkom wara li spiċċa l-programm kollox jitla l-email address il-mobile. Iktbuli ċempluli, ibatuli messaġġi u għeduli fejn Ġeremija għal dan id-diskors. U jiena nassigurakom li imkien ħassibu li Ġeremija għal din il-kwotazzjoni li għadna kif rajna f'Mattew 27:19. Imma hemm profeta li qalu dan id-diskors. U fil-fatt, mux ħamur nedilkom aqraw dal-ktib ukoll, ħalli ma nkunx kattiv. Ħanedilkom min kien il-profeta u fejn tmorru tfittxu taqraw din il-kwotazzjoni li għadna kif rajna f'Mattew. Min fejn kien qed jikwota Mattew mill-ktib ta' Zakkarija kapitlu 11 vers 12 li jaqra hekk. Għalhekk qedtilkom jekk dan jidrilkom li hu sewwa għatuni ħlasi. Jekk le, tatuni xejn. U iżnuli bħala ħlasi 30 xekel tal-fidda, imbagħad qal lil-mulej itfgħu fit-teżor. Il-prezz sabiħ li bieħ stmawni. U jien ħadd 30 xekel tal-fidda u tfajthom fit-teżor fit-tempju tal-mulej. U qed naraw illi Mattew hawnhekk kien qed jikkwota lil Zakkarija u mhux lil Ġeremija. Nerġa' ngħid ħalli ħadd ma jikkwotani ħażin, ħalli ħadd ma jipprova idawwar id-diskors tiegħi, daw il-5 żbalji li smajna issa 4 f'dal-programm u wieħed fil-programm ta' qabel dan, jekk ma temminhomx m'intix se tintilef, m'intix se titlef ruħek.
xorta ħataddi għall-eternità jekk inti tħobb l-Alla u tgħix skont il-kmandamenti tiegħu, il-kmandamenti kollha mhux ġesa tajjeb. Imma l-Apostlu Pawlu stess għalinna, u dan anke semmejna anke fil-programm ta' qabel dan, għalinna biex nistudjaw, ħalli nkunu kapaċi naqsmu il-kelma naraw x'inhu veru u x'mhuwiex. U dak li qed nagħmlu f'dan il-programm, għalhekk qed inġibulkom dan l-iżbalji fit-traduzzjoni, nerġa' ngħid li l-iżbalji saru meta l-kelma kienet qed tiġi maqluba mill-lingwa oriġinali għal-lingwa tal-pajjiżi partikolari. U fil-każ ta' dana il-Vanġelu ta' Mattew min kien qed jaqilbu għal-Grik jidher li ħasbal f'dawn il-kliem. Kliem illi nerġa' ngħid ma jbidlu xejn mill-fidi tagħna, ma jbidlu xejn mit-twemmin tagħna, imma huwa sabiħ li nkunu nafu l-verità. Huwa sabiħ li nkunu nafu x'qed tgħid verament il-kelma t'Alla. U għalhekk aħna dejjem waslu l-messaġġ. Meta taqraw il-kelma t'Alla ma tistax taqra inti il-kelma t'Alla b'mentalità Griega jew Rumana jew Latina, ma tistax. Inti meta tistudja l-kelma t'Alla tittaqra b'mentalità Ebrajka. U nerġa' ngħid, eqpaw segwuna. Għax nispiċċaw din is-sensiela jista' jkun għandna ta' anke programmi ieħor wara dan, imma xi tispiċċa din is-sensiela ser nitkellmu fuq il-kultura tan-naħa tal-Ist, tan-naħa tal-Vant. Tal-Vant imbijat. Għaliex Alla fuq dik il-kultura kien jimxi. U ħan nispjegawkom u ħan urukom kif Alla meta kellem il-poplu tiegħu kellmu bil-lingwa tal-kultura tiegħu. Biex il-poplu seta jifhem Alla x'qed jgħidlu, Alla kien ikellmu bl-istess kultura ta' dak il-pajjiż. Għandna programmi sbieħ interessantissimi inħeġġixkom biex ma titilfuhomx. Imma għalissa irridu nikkonkludu dak li qal Jaxua f'Mattew kapitlu 24 hawnhekk. Illum għadna qed naraw dak li Jaxua għalinna qogħdu attenti li ma titqarqux u biex noqogħdu attenti li ma nitqarqux qed nurukom kemm importanti li tistudja u ngħidilkom anke 5 żbalji illi aħna dejjem aċċettajna u qatt ma tajna każ li l-affarijiet jistgħu jkunu differenti. Illum nafu. Tajjeb, importanti li naqgħu nistudjaw u naqgħu nitalmu. Allum ħan jifqu hawnhekk issa fil-programm li jmiss ħankomplu nitkellmu fuq Mattew 24 imma nitkellmu fuq il-persekuzzjoni per se, x'persekuzzjoni qed nistennew li tiġi fuq il-poplu t'Alla fuq l-Assembleja ta' Iżrael, ma ngħidx l-Assembleja ta' Iżrael. Ġifieri Iżrael spiritwali, aħna l-poplu t'Alla, jekk inti parti mill-poplu t'Alla, inti parti minn Iżrael spiritwali, u fil-programm li jmiss ħanitkellmu fuq il-persekuzzjoni li qed nistennew ġejja fuqna li tidher li mhix qiegħda l-bogħod fil-fatt mill-affarijiet li qed jiġru, imma dan nitkellmu fuq issa fil-programm li jmiss. Ħbib tiegħi sakemm narakom fi programm ieħor bħal dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem imma oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Fisem il-kumplament ta' sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.